Adrian Delia mill-ġdid qiegħed jintalab mill-fazzjoni ta' Busuttil biex iwarrab minn Kap Nazzjonalista. Żvela dan il-gazzetta The Times of Malta wara li Delia kiseb riżultat diżastruż fl-aħħar stħarriġ tal-Malta Today li wera li huma biss 13% tal-Maltin li għandhom fiduċja fih. Dan ir-riżultati mistennija jkunu diskussi fl-laqgħa tal-Eżekuttiv fil-qiegħda ssir bħalissa dwar is-suppost riforma li kellha ssir fil-Partit Nazzjonalista u li kellha titlesta sal-aħħar ta' Jannar. Deputati qrib il-fazzjoni ta' Busuttil tkellmu mal-ġurnal u spjegaw li b'Delia fit-tmun il-Partit Nazzjonalista qiegħed jirriskja li jitkaxkar totalment u għaldaqstant qegħdin jinsistu li jiddiskutu mill-ġdid il-pożizzjoni ta' Delia fit-tmexxija tal-Partit. Min-naħa tagħha l-fazzjoni ta' Delia qiegħda ssostni li l-istħarriġ li sar kien imxaqleb kontra l-Partit Nazzjonalista. Akkużat ukoll deputati tal-fazzjoni tal-eks Kap Simon Busuttil li qegħdin jagħmlu l-bsaten fir-roti u li ilhom jagħmlu dan mindu Adrian Delia tefa' ismu biex ikun kap sentejn u nofs ilu. Żiedu li triqa niżla taħti għalija l-attitudni distruttiva tal-fazzjoni ta' Busuttil għaliex baqgħu qatt ma aċċettawh fit-tmun tal-Partit. Fil-fatt dan l-attentat biex Delia jwarrab minn Kap qed isir 6 xhur biss wara li l-fazzjoni Busuttil kienet ġelitu jitlob vot ta' fiduċja fost il-Kunsillieri Nazzjonalisti wara t-telfa massiċċa fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali. Vot li għalkemm rebħu b'madwar 60% tal-voti tal-Kunsillieri, id-deputati tal-fazzjoni Busuttil baqgħu ma aċċettawhx. Iżda sorsi fil-Partit li tkellmu mat-Times indikaw li din id-darba id-deputati qegħdin jippruvaw jikkonvinċu lil Delia biex iwarrab minn jeddu ħalli ma jitnafrux il-partitarji ta' Delia. Madankollu dawn l-attentati sa issa għadhom ma ħallewx frott u s-sorsi tal-ġurnal qalu li aktar ma jgħaddi żmien Delia aktar qed jinqata' mir-realtà. F'dan l-istadju l-fazzjoni Busuttil qiegħda tgħid li l-unika soluzzjoni għalih hija li jwarrab fl-aħjar interess tal-Partit, anki possibilment bħala parti mis-suppost riforma li qed iwettaqlu l-eks Ministru Luis Gallia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.